Il-laqa tal-grupp parlamentari ta' tnejn reġgħet kienet l-oħra mqanqla din id-darba minħabba l-kwistjoni tal-IVF. Il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija qal lid-deputati nazzjonalisti li mhux se jkun qed jagħtihom vot ħieles meta l-erba' se jivvutaw dwar mozzjoni tal-Oppożizzjoni li trid iċċaħħad mit-sjalif lil koppji li jkunu qegħdin jagħmlu trattament tal-IVF. One News jista' jiżvela li l-aħbar ġabet reazzjoni ta' rabja fost id-deputati nazzjonalisti. Tant li mhux esklus li Delija jerġa' jbiddel il-pożizzjoni tiegħu minħabba l-pressjoni tad-deputati li qed jopponuh. Numru ta' deputati qalu l dan mhux aċċettabbli u fakkruh kif dan l-aġir se jerġa' jmur lura minn kelmtu. Ftit tal-ġimgħa ilu Delija kien qal li se jagħti free vote lid-deputati nazzjonalisti fuq materja ta' kuxjenza, iżda fl-ewwel ċans mar lura minn kelmtu. Id-deputat nazzjonalista Teris Komodini Kakija oġġezzjonat għal dan. Mal-Malta Today Komodini Kakija qalet li se tivvota skont il-kuxjenza tagħha, jiġifieri se tivvota kontra l-mozzjoni privata li ressaq il-Partit Nazzjonalista. Żidet tgħid li dejjem imxiet mal-linja tal-partit, iżda mhux fejn tidħol il-kuxjenza tagħha. Komodini Kakija qalet li ma bidlitx il-pożizzjoni tagħha u se tivvota sabiex koppji lesbjani u nisa infertili jingħataw dritt tal-lif waqt li jkunu qegħdin jagħmlu trattament tal-IVF. Dritt li Adrian Delija jrid iċaħdu. One News jinsab infurmat li apparti Teris Komodini Kakija hemm deputati oħra li lesti jivvutaw kontra dak li qed jimbotta l-Partit Nazzjonalista. Deputati nazzjonalisti rrimarkaw li taħt it-tmexxija ta' Adrian Delija il-Partit Nazzjonalista jagħmel pastura flok jaġġorna l-politika tiegħu. Deputati fakruh kif f'Lulju d-deputat Edwin Vassallo ivvota kontra l-liġi tal-ugwaljanza fiż-żwieġ, iżda dakinhar Vassallo tħalla fil-libertà jagħmel dan.